141 immigrant, 97 raġel u 44 mara abbord l-MV Aquarius l-4 nofsinhar waslu u tniżlu Malta fil-Boilers Wharf tal-Isla. Minkejja pajjiżna ma kellux l-obbligu legali jilqa' lil dawn l-immigranti, it-tlieta l-Gvern Malti joffra biex dawn jitnislu f'Malta. Bl-MV Aquarius jinforma lill-awtoritajiet Maltin li kien se jaċċetta li jidħol f'pajjiżna. Il-Forzi Armati ta' Malta immedjatament bdew bit-tħejjijiet kontinwi tagħhom biex jassistu fl-isbark tal-immigranti. Huma kienu assistiti mill-awtoritajiet tas-saħħa, il-Pulizija mis-sezzjoni tal-Immigrazzjoni kif ukoll uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili mill-Aġenzija għal persuni li jfittxu l-Ażil, Transport Malta u l-awtoritajiet tal-Port. Il-proċess kollu tal-isbark seħħ taħt supervizjoni tal-uffiċjali tal-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Uniti tar-Refuġjati. Mal-isbark bdew jitnislu l-ewwel il-morda, segwiti minn nisa u tfal u wara l-kumplament. Minn dawn 12 kellhom bżonn kura medika, fosthom żewġ nisa tqal u 5 tfal oħra taħt il-5 snin li ttieħdu lejn l-isptar Mater Dei. Il-kumplament ittieħdu f'ċentru li twaqqaf apposta fil-Marsa li qed tieħu ħsieb l-Aġenzija tal-Ħarsien ta' Persuni li jfittxu l-Ażil. L-immigranti qed jgħidu li huma mill-Bangladesh, il-Kamerun, il-Ghana u l-Kosta tal-Livorju, in-Niġerja, is-Senegal, it-Togo, l-Eġittu, l-Eritrea, il-Marokk u s-Somalja. Issa jrid jibda proċess biex dawn ikunu verifikati. Fost in-nies preżenti fuq is-sur tal-Isla waqt id-daħla tal-bastiment kien hemm numru ta' nies mill-Moviment Patriotti Maltin fejn il-messaġġ ewlieni tagħhom kien biex jieqaf it-traffikar tal-persuni. Maswar mill-ġdid waħlu l-banner No to Human Trafficking. Intant min-naħa l-oħra kien hemm delirju ta' ferħ minn numru ta' uffiċjali minn Sea Rescue li l-bastimenti tagħhom jinsabu maqbuda u Malta u li l-messaġġ ewlieni tagħhom kien ta' li kulħadd għandu dritt li jgħix. L-immigranti mistejani jitqasmu bejn Franza, l-Ġermanja, l-Lussemburgu, l-Portugal u Spanja wara li Malta aċċettat li sservi bħala bażi ta' loġistika f'din il-ħidma. Al kuntrarju, l-Italja mhux biss mhux se tilqa' l-ebda immigrant, anzi l-Ministru Matteo Salvini fuq il-midja soċjali kiteb li l-aħbar li dawn l-immigranti se jintlaqgħu f'Malta u jintbagħtu f'diversi pajjiżi hija waħda pożittiva li kif imwiegħed l-Italja qed iżżomm il-weda li diġà għamlet biżżejjed. Fost dawk salvati hemm diversi minuri fosthom 38 li għandhom inqas minn 15-il sena u mhux akkumpanjati mill-ġenituri. Uħud minnhom iddikjaraw li kienu vittmi ta' storsjoni, bżagħżugħ minnhom jirrakkonta kif ilu maqbud fil-Libja għal 3 snin u tkarrab ma' dawk li ħatfuh biex ma joqtluhx. Dan l-aħħar salvataġġ seħħ ftit sigħat wara li t-tnejn Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta salvat 114 immigrant ieħor daħlithom f'Malta. Minn dawk salvati se jkunu 60 li se jkunu qed jittieħdu minn numru ta' pajjiżi Ewropej. L-aħħar każ ta' salvataġġ mill-MV Aquarius wassal biex il-bastiment tneħħa minn fuq ir-Reġistru Marittimu ta' Ġibiltà. Hekk kif ġew injorati l-ordnijiet biex il-ħidmiet ta' salvataġġ minnu ikunu sospiżi u l-bastiment jagħmel bix-xogħol ta' sorveljanza. Fl-aħħar jiem Médecins Sans Frontières l-għaqda mhux governattiva li toperaħ iddikjarat li jekk il-bastiment jitneħħa mir-Reġistru ta' Ġibiltà din ma tkunx għajr mossa politika. Dan hekk kif l-istess għaqda ddikjarat li l-bastiment jissodisfa kull talba regolatarja imposta fuqu. Il-każ ta' dawn il-jiem tal-Aquarius huwa t-tieni każ simili wara li MV Lifeline kienet ħallit iddaħħal immigranti regolari f'Malta. Dakinhar kienu nġibu Malta 230 immigrant irregolari. Minn dakinhar il-Lifeline ma tħallix jerġa' joħroġ mill-Port Malti u bħalissa dejjem proċeduri legali kontra l-kaptan tal-istess vapur. Fuq is-sur tal-Isla, Net News tkellem ukoll ma' numru ta' uffiċjali ta' Sea Rescue li stqarrew li bħalissa f'pajjiżna għandhom 3 vapuri li ma jistgħux isalpaw. Huma qalulna li jinsabu maqbudin ġo pajjiżna u li dawn ma jistgħux iwettqu xogħolhom fl-ibħra tal-Mediterran. Kelliem għal Sea Rescue qalulna li bħalissa qegħdin f'diskussjonijiet mal-avukati tagħhom biex jaraw se jkun il-pass li jmiss.